Quddiem 400 student, il-President ta' Malta George Vella indirizza taħdita fl-Università tal-Kummerċ ċiba f'Tokyo li l-punt ċentrali tagħha kien kif pajjiżna jnexxielu jagħti kontribut siewi lill-multilateriżmu. Il-President spjega kif pajjiżi bħal Malta u l-Ġappun huma l-aktar li jibbenefikaw minn sistema multilaterali minkejja d-differenza fid-daqs. Dan għaliex huma l-prinċipji bħal reżiljenza u l-għaqda fis-saħħa li jispikkaw l-aktar fl-isfera internazzjonali. Il-multilateralizmu jfisser propju dan li inti qed ikollok issues li huma differenti ħafna. Però fl-istess ħin mbagħad inti biex ikollok sej fihom irid ikollok tifforma parti minn organizzazzjoni kemm kbira. F'lecture li tal lill-istudenti, il-President semma l-isfida li jaffaċċja r-reġjun tal-Mediterran fl-ambitu tal-immigrazzjoni u stqar kif Malta snin twal indirizzat kemm setgħet dawn l-isfidi. Qal ukoll li Malta jnexxielha tpoġġi l-immigrazzjoni fuq l-aġenda Ewropea b'mod speċjali waqt il-Valletta Summit tal-2015. Lill-istudenti hawnhekk ippruvajt infehmhom l-ewwel ir-realtà tal-Mediterran li qiegħed il-bogħod ħafna minnhom hawn ġol-Ġapan u trid tipprova turihom x'huma l-problemi tagħna. U tfehmhom illi biex dan problemi wieħed jindirizzhom u forsi anki jipprova jelibhom, wieħed jasal iktar jekk hemm il-darba jkun qiegħed jaġixxi f'dawn l-organizzazzjonijiet multilaterali bħal United Nations pereżempju, billi jaqbad jagħmel kampanja waħdu. Il-President Vella kkonkluda billi jenfasizza li kull immigrant huwa uman u jistħoqqlu rispett u dinjità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.